Nar il-ħadd il-qorti fetħet b'urġenza biex tisma' każ ta' xufier ta' 30 sena mixli bi vjolenza domestika u teddid fuq l-eks sieħba tiegħu. Fawla 25 intqal kif ir-rapport daħal sbieħ l-ewwel ta' Lulju. Intqal l-eks sieħba sabitu jistennija fejn id-dar tagħha huwa beda jgħidilha biex jirranġaw u jkomplu bir-relazzjoni tagħhom, relazzjoni ta' madwar 5 snin illi ntemmet xahar ilu. Hija bdiet tgħidlu le u meta staqsija jekk hemm xi ħadd ieħor huwa nfiska u qalilha li se jitfaħħa f'wheelchair u li se joqtol lilha u lilu. Is-sitwazzjoni eskalat b'konsegwenza li kkawżala xi ġrieħi ħfief. Fil-qorti ma kien hemm ebda kontestazzjoni għal validità tal-arrest u huwa ammetta għall-akkużi miġjuba kontrih. Il-prosekuzzjoni mexxija mill-ispettur Colin Sheldon semma kif il-fedina penali tar-raġel hija waħda nadifa fil-waqt li hu ġabruħu sew u kkopera. Issemma wkoll kif ir-raġel saħansitra kienet jiġi trattat minn psikjatra u bekk sar l-appell li dan jingħata trattament u mhux pena. Id-difiża mmexxija mill-avukat Lennox Vella semmit li l-imputat jaħdem u bekk tenna l-appell li għamlet il-prosekuzzjoni wara li semat is-sottomissjonijiet il-qorti preseduta mill-Maġistrat Nadine Lija tat wordni ta' probation għal 3 snin u ordni ta' trattament ta' 3 snin biex jindirizza l-imġiba tiegħu. Hija tagħtu wkoll ordni ta' trażżin fil-konfront tal-vittma għal 3 snin. Fil-qorti il-Maġistrat temmet tindirizza lir-raġel, lill-familtu u lill-vittma u familta li ż-żewġ partijiet u l-familji tagħhom ma jistgħux jagħmlu kuntatt ma' xulxin.